Insemmilkom, l-iskejbis kompli tinferex f'aktar skejjel u sista diġà infettat 7 skejjel differenti f'Malta. Il-numru ta' tfal mill-quta jlaħħaq l-10 u l-persuni adulti jlaħħqu aktar minn 50. L-infezzjoni bdiet minn dar tal-anzjani privata li d-Dipartiment tas-Saħħa ma jridx jgħid li mi. Ir-riżenja ta' Cyrus Ainger mill-Partit Nazzjonalista kienet ir-raġuni li minħabba fiha l-Pulizija f'Lulju li għadda għaġlet u ppreżentat fil-qorti ċitazzjoni kontra l-istess Ainger wara li qabel kienet ilha tkaxkar saqajja għal xhur sħaħ fuq dan il-każ. Din hija waħda mill-konklużjonijiet ewlenin tal-bord ta' inkjesta li twaqqaf f'Lulju li għadda biex ikun investigat l-operat tal-Pulizija waqt l-investigazzjonijiet fuq Cyrus Ainger u missieru. Fis-sena 2010 il-prezz tal-ikel f'pajjiżna kien 5% ogħla mill-2009 u ferm aktar ogħla mis-sena 2008. Minn figuri uffiċjali ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jirriżulta li familji Maltin u Għawċin is-sena li għaddiet nefqu ma' 6 miljun euro aktar fuq l-ikel. Bejn is-sena 2009 u s-sena 2010 l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ta' Direct Orders u kuntratti l-3 kumpaniji u individwi li kienu involuti fl-iskandlu tal-VAT. Fost il-kumpaniji li nataw daw il-kontratti kien hemm Lessen Darħanda li f'tem ta' sentejn ħadet 9 kontratti. Lessen Darħanda hija proprjetà tal-ex Viċi Sindku Nazzjonalista ta' Swieqi Gregory Brincat. Il-Prim Ministru Taljan Silvio Berlusconi rebaħ vot ta' fiduċja fil-Parlament Taljan. Il-Gvern Lemini ċentrali rebaħ dal-vot bi 316 il-vot favur u 301 kontra. Osservaturi tal-politika Taljana qalu li Berlusconi għandu biex jinkwita ħafna b'dan ir-riżultat, meta tqis li l-maġġoranza li għadda bih kienet waħda ristretta. B'mod konkret il-Gvern għadu m'għamel xejn biex il-Pulizija jingħataw id-dritt ta' assoċjazzjoni għaliex l-abbozz ta' liġi ma tressaqx u l-mozzjoni tal-Ministru għadha lanqas biss inqrat fil-Parlament. Il-kelliem ewlieni laburista Michael Falzon qal il-Ministru tal-Ġustizzja u l-intemm f'reazzjoni maġla kull m'għamel kien l-informa l-iskrivan tal-Kamra li se jressaq din il-mozzjoni. U taħanet il-Breast Support Group organizza il-Hilda Xkembri Memorial Lecture dwar il-kanċer tas-sider avvanzat. Kważi terz tan-nisa Maltin jieħdu azzjoni meta l-kanċer tas-sider ikun daħal fi stadju avvanzat. Dak kien kollox għalissa, aktar dettalji fil-bulettin tas-7:30 fuq 1.